L-2024 kienet rekord fil-movimenti tal-passiġġieri tal-cruise liners fil-port il-kbir. Sa qabel, ir-rekord kien fidej l-2019 meta kienu nqabżu bi ftit id-900,000 passiġġier. Wara d-daqqa tal-pandemija li bdiet 5 snin ilu, il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port, Stephen Xwiereb, stqar li l-industrija irkupra tal-kollox mill-isfidi li laqtuha u llum tinsab f'pożizzjoni aktar b'saħħitha u qed topera b'aktar effiċjenza. Dan huwa rifless fiċ-ċifri tas-sena li għadha kemm spiċċat. Kienu tanġil ċert soddisfazzjon kbira lina għax ilħaqna l-miri li kellna. Kienet sena rekord, ilħaqna 940,000 passiġġier, abbord xi 350 koll li kellna matul is-sena. Ma' Sur Xwiereb li huwa wkoll il-kap tal-operat ta' Global Ports Holding li topera 32 port speċjalizzati fil-qasam tal-cruises fit-19 il-pajjiż, ittrattajna x-xejriet internazzjonali fl-industrija tal-cruise liners. Wara l-fehma li din hija industrija li tikber skont l-ammont ta' sodot li hemm fuq il-vapuri. Sissa dis-sena pereżempju cruise lines li passiġġieri jistgħu fuq cruise lines huma jammontaw 33 miljun, imma qed naraw li sa fil-2027 dak in-numru jitla' l-40 miljun. Aħna min-naħa tagħna bħala Global Ports minn dak l-40 miljun aħna jgħaddu mill-portijiet tagħna madwar 15 miljun li huwa perċentwal qawwi ħafna. U Malta li qegħdin noperaw fil-settur tal-Mediterran li ammonta għal bejn wieħed u ieħor 19% tal-suq kollu tal-cruise liners qegħdin nimmenefikaw minn kważi miljun passiġġier. Mistoqsi dwar id-tbassir għal din is-sena, Sur Xwiereb wieġeb li kollox jindika li l-movimenti tal-passiġġieri għandhom ikomplu jiżdiedu għal madwar 960,000. L-istess il-preżenza tal-vapuri, tant li l-Valletta Cruise Port qed tistma' li sa tmiem l-2025 isorġu l fuq minn 400 cruise liner. Enfasizza li l-lil minn numri għandu jissokta l-investiment fl-infrastruttura, f'miżuri ta' tnaqqis ta' tniġġis u f'impenn biex l-esperjenza u l-prodott offrut f'Malta iservi biex il-passiġġieri li jkunu hawn għall-ġurnata jerġgħu jiġu Malta għal btala aktar fit-tul.